Meta tiddeċidu l-iskema li tridu tagħżlu, tridu tikklikkjaw fuq il-kaxxa tal-iskema. Meta titlu fil-pejġ il-ġdida ħad tindunaw li kull skema fiha it-titulu, fiha id-dettalji fuq il-closing date, fiha l-buttuna li biha tista' tidħol fl-application form, id-diskrizzjoni ġenerali fuq l-iskema, l-informazzjoni fuq il-call bħal affarijiet bħal deadline u d-dati tal-information meetings u s-sezzjoni tal-guidelines fejn tistgħu tiddownloadjaw il-guidelines.